X'aktar x'ħadet isimha mit-Torri ta' San Tumas, tefa ta' ġebla bot minna. Għal ħafna ġenerazzjonijiet il-bajja ta' San Tumas kienet għadha u tibqa' element ewlieni fl-istejjer ta' tant nies li għattaw ftit ħin tas-sajf fuq ir-ramel u blat tagħha. Issa inawgurat il-proġett ta' riġenerazzjoni fil-bajja ta' San Tumas f'Marsa Scala jew ir-Ramla kif inhi magħrufa wkoll. Matul l-aħħar xhur Infrastructure Malta flimkien mal-Aġenzija Riġenerazzjoni taż-Żoni Turistiċi wetqet xogħol estensiv biex tirriġenera din iż-żona li taqgħad xatt il-batterija ta' Riħama mal-bajjiet u t-toroq rurali ta' madwarha. Proġett li ffoka fuq is-sostenibilità, sigurtà u s-sensittività ambjentali tal-post filwaqt li tejjeb l-aċċess u ħoloq spazju aħjar għal familji residenti u viżitaturi. B'dan il-proġett żdiedet l-aċċessibilità bi triq ġdida magħmula minn materjal innovattiv li jirrispetta l-ambjent filwaqt li ngħatat dera ġdida u moderna li żoni miftuħa. Il-kosta saħħet bi blat naturali wara li tneħħu biċċiet ta' konkos antik li kienu jkerħu l-ambjent. Il-Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet qal li fix-xhur li ġejjin se jibda xogħol fuq żoni oħra f'Marsa Scala biex titjieb l-infrastruttura u l-potenzjal turistiku. Qal li n-nofsinhar ta' Malta għandu potenzjal kbir biex joffri prodott turistiku ta' kwalità. Il-proġett ġie inawgurat waqt lejla sajfija organizzata mill-Ministeru għat-Trasport, Infrastruttura u Xogħlijiet Pubbliċi flimkien ma' Infrastructure Malta. Attività maħsuba biex mijiet ta' residenti u viżitaturi gawdew mill-ambjent ġdid u mill-ħajja vibranti ta' din iż-żona.